Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 23, versi minn 13 sa 22. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom talqu s-saltna ta' smewiet għal bnedmin u la intom ma tidħlu fija u lanqas tħallu lil ħaddieħor li jkun irid jidħol. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom taqsmu l-ibħra u dduru d-dinja kollha biex iddawru bniedem għar-reliġjon tagħkom u meta tiġbduh għal magħkom tagħmluh bniedem ħaqqu l-infern darbtejn aktar minnkom. Ħażin għalikom mexxejja għomja, intom tgħidu jekk wieħed jaħlef bis-santwarju il-ħalfa ma toċ, imma jekk jaħlef bid-deb tas-santwarju ikollu jrott. Boloħ u għomja, x'inhu l-aqwa, id-deb jew is-santwarju li qaddes id-deb? Tgħidu wkoll jekk wieħed jaħlef bl-artal il-ħalfa ma toċ, imma jekk jaħlef bl-offerta ta' fuq l-artal ikollu jrott. Ja għomja, x'inhu l-aqwa, l-offerta jew l-artal li qaddes l-offerta? Mela min jaħlef bl-artal ikun jaħlef kemm bl-artal u kemm milli jkun hemm fuqu, u min jaħlef bis-santwarju ikun jaħlef kemm bis-santwarju kemm min jammar fih, u min jaħlef fuq is-sema ikun jaħlef kemm bit-tron ta' Alla u kemm b'dak li hemm fuqu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kif jista' wieħed ikejjel u jiġġudika t-tajjeb? Il-profeta Isaija kien ipprofetizza li l-Messija ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lil-fqajrin tal-art. Din insibuha fil-ktieb ta' Isaija kapitlu 11, versi minn 3 sa 4. Ġesu, il-Messija li fuqu Isaija kien ħabbar, iċanfar lil kapijiet reliġjużi ta' żmienu tal-li kienu nies qarrieqa u jqarqu bl-oħrajn l-aktar b'dawk innoċenti. Kienu juru wiċċ bieħor quddiem in-nies u kienu jagħmlu kollox għal għajn in-nies. Kienu juru għal wiċċ in-nies li kellhom qima lejn il-profeti maqtula minn min fil-passat oppona il-messaġġ tagħhom billi bnewlhom oqbra, imma fl-istess waqt huma stess kienu jopponu il-messaġġ tal-istess iben ta' Alla, hekk li jgħalqu widnejhom għall-kelma tiegħu. Huma maċċettawx lill-Messija għaliex qlubhom kienu qiebsa u tqal biex jisimgħu il-kelma ta' Alla. Huma llum li biss li jistgħu jirċievu l-għerf u l-għarfien ta' Alla. L-Ispirtu Santu u dejjem lest li jġeddet l-imħuħ u l-qlub tagħna u biex jimlina bil-paċi, bil-ferħ u bit-tjubija tas-saltna ta' Alla. Inti toss il-kelma ta' Alla f'qalbek u toqgħod għaliha biża' qaddis u bqima. Mulej, dawwa lil qalbi bil-għerf tiegħek u għallimni triqatek, imlini bl-ispirtu tiegħek, ħalli nħobb dak li tħobb int u nobdi kemtek bla riservi. Għażiża Ommi Marija, int li lqajt bil-ferħ il-kelma ta' Alla mibgħuta lilek mill-Anġlu Gabriel u bekk tnislet fik il-kelma inkarnata, Ġesu. Għallimni nilqa bl-istess mod il-kelma ta' Alla biex jien ukoll inwellet f'qalbi lil Ġesu biex jibqa' miegħi dejjem. Amen.